The Maltese Duo. Suċċess għad-duo ta' DJs Maltin Tanisha. Jovin Grek u Cyprian Kassari klassifikaw fil-50 post tal-klassifika tal-aqwa mid-DJ minn madwar id-dinja fil-klassifika tal-magazzin popolari Ingliż DJ Mag. Tanisha klassifikaw qabel DJs ta' fama mondjali bħal Steve Angelo, Benny Benassi u Bob Sinclair fost l-oħrajn. Is-sit ta' DJ Mag deskriva lil Tanisha bħala grupp li qed ipoġġi lil Malta fuq il-mappa tal-mużika dance. Fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta lura minn Amsterdam dawn kienu l-ewwel kummenti tagħhom. Naħseb l-ewwel ħaġa hija thank you għal dak kollha li votaw, kemm minn barra kemm minn Malta. Kellna sena tajba ħafna. Kollha qed nibżu li mhux ħareġ. Però meta għarifna għaliex għamilna s-sena li għaddiet, ħriġna album mar tajb ħafna barra, daqajna Tomorrowland, daqajna f'diversi pajjiżi fosthom Los Angeles, l-Amerika pereżempju. Kena sena tajba u riflettiet fil-voti u DJ Mag. Mitluba jgħidu x'kienu l-fatturi li wasluhom għal dan is-suċċess fejn mill-91 post is-sena li għaddiet tal-ewwel 50 post din is-sena, Tanisha qalu li l-album kien wieħed mill-aktar elementi b'saħħithom. Ovvjament l-interess issa ħibda jiżdied minn madwar id-dinja kollha, diġà kien hemm interess, però top 50 nitkellmu issa. U plus jekk tqis kemm hemm DJs tal-mużika trance, niġu naħseb fit-top 15 ukoll. Nara daqsxejn l-lista, naħseb 13 din. Tanisha jgħidu li minn issa stess il-ħidma tagħhom se tkompli bil-filming tal-video li jmiss u b'aktar xogħol f'postijiet bħal Kanada u Indonezja. Fil-klassifika ta' DJ Mag, Armin van Buuren rebaħ l-unur tal-aqwa DJ għal din is-sena, segwit minn DJs popolari bħal Tiesto, Avicii, David Guetta u Deadmau5.